Il-lejl tajjeb. Fix-xhur li għaddew sar proċess indipendenti mis-soċjetà ċivili fejn eluf ta' persuni ġabru il-firem tagħhom sabiex f'pajjiżna għall-ewwel darba jsir referendum abrogattiv li għandu bħala suġġett tiegħu it-tema tal-kaċċa fir-rebbija. Dan huwa proċess indipendenti mill-gvern li sar mis-soċjetà ċivili li jixed ukoll il-maturità tad-demokrazija tagħna. U bħala Prim Ministru, il-dmir tiegħi, id-dover tiegħi huwa li insegwi d-deċiżjoni li ħadet il-Qorti Kostituzzjonali biex l-effett ta' din il-proposta, l-effett ta' din il-petizzjoni jiġi fis-seħħ permezz ta' referendum. Dan huwa il-mod ta' kif taħdem id-demokrazija u jien bħala Prim Ministru qiegħed hawnhekk bħala l-ewwel dmir tiegħi li nara li id-demokrazija tagħna tkun waħda li taħdem fit-totalità tagħha. Wara li ħadd in konsiderazzjoni il-punti kollha neċessarji wasalt għal konklużjoni li l-ewwel nett id-data tar-referendum u tal-elezzjoni tal-kunsilli lokali għandhom ikunu flimkien, għandhom jinżammu fl-istess ġurnata, anka minħabba punt li insostni għal iktar minn sena il-fatt li għaw ċerta electoral fatigue f'pajjiżna u ma naħsibx li jagħmel sens li noħorġu n-nies jivvutaw għal darbtejn u għalhekk l-elezzjoni tal-kunsilli lokali għandhom jitpoġġew fl-istess ġurnata ma' dawk tar-referendum. Għalhekk id-data tar-referendum tal-kunsilli lokali ħatkun is-Sibt 11 ta' April. Din hija l-ewwel okkażjoni fit-terminu kollu illi tagħti il-liġi illi id-deċiżjoni tista' titpoġġa quddiem il-poplu. Jien nemmen li m'għandux ikun hemm tkaxkir tas-saqajn, m'għandux ikun hemm tlajjar bla bżonn u nemmen ukoll li 3 xhur bejn issa u d-data ta' dan ir-referendum flimkien mal-elezzjonijiet tal-kunsilli lokali huma altru minn biżżejjed sabiex ikun hemm diskussjoni sħiħa dwar dan is-suġġett. Il-pożizzjoni tiegħi dwar dan is-suġġett hija ċara, jien għandi mandat elettorali li rrid insegwi u f'dan ir-referendum jinsenku qiegħed nivvota sabiex jibqa' jkun hawn id-dritt illi Gvern Malti jadotta id-deroga li permezz tiegħu jkun hemm il-kaċċa fir-rebbija. Mhux bil-fors din hija l-iktar pożizzjoni popolari li wieħed jista' jimmaġina, imma xogħli hawnhekk mhux li nkun popolari, xogħli li nsegwi il-mandat elettorali illi jien personalment ingħatajt. Hemmhekk wara li qed dan kollu irrid insostni illi kulħadd huwa fil-libertà li jiddeċiedi dak li jaħsebu, inklużi membri tal-gvern tiegħi stess, u ħankun qiegħed nirrispetta u nsegwi kull deċiżjoni li tieħu il-popolazzjoni Maltija fis-sovranità sħiħa tagħha. Min-naħa tiegħi imma mhux ħanieħu triq tal-konvenjenza politika li noqgħod gallerija. Imma il-pożizzjoni tiegħi ħanoħodha b'konsistenza kif dejjem ħatta, il-pożizzjoni tiegħi hija magħrufa u ħadd tkompli tkun magħrufa fix-xhur illi ġejjin. Filwaqt li nagħmel dan kollu nifhem li l-lead f'din il-kampanja trid toħodha s-soċjetà ċivili u mhux il-partiti politiċi. U dak li nappella li fid-dibattitu li jkun hemm fis-soċjetà ċivili bejn min huwa favur li tinżamm il-tradizzjoni tal-kaċċa fir-rebbija għal raġunijiet differenti u min huwa kontra jkun hemm dibattitu tranquill u f'serenità. Jien min-naħa tiegħi bħala Prim Ministru, bħala persuna li mmexxi l-eżekuttiv dal-pajjiż, nemmen li ma nistax noqgħod gallerija, ma nemmen li jekk mistoqsi, kif żgur kontu ssaqsuni, nesprimi ruħi dwar il-pożizzjoni tiegħi bl-aktar mod ċara, anke jekk tista' tkun mhux l-iktar pożizzjoni popolari li hawn fil-pajjiż. Fil-11 ta' April li ġej, f'każ illi jkun hemm referendum ma jgħaddix fil-jiem ta' wara immedjatament ikun qed tiftaħ l-istaġun tal-kaċċa fir-rebbija. F'każ ir-referendum jgħaddi, l-istaġun tal-kaċċa fir-rebbija ma jiftaħx. Dik hija d-deċiżjoni li naħseb l-aħjar mod inkun qed nirrispettaw il-mandat illi ħajkun qiegħed jagħti il-poplu Malti u Għawċi. Irrid nirrimarka wkoll li din il-kampanja elettorali ġimgħa qabel il-ġurnata tad-deċiżjoni ħajkun il-ġimgħa tal-Għid, tal-ġimgħa l-kbira u tal-Għid.
Naħseb di mhux l-ewwel darba li ġrat li jkun hemm festivitajiet sagri jew tal-Knisja li jaħbtu matul kampanja elettorali, kellna referenda li jsiru l-għada tad-duluri, affarijiet simili. Naħseb u nappella żgur mill-Partit Laburista u se nitkellem bħala mexxej tal-Partit Laburista ħajkun hemm is-sens komun, il-bon sens illi ma jkunx hemm ikkampanjar matul il-ġimgħa imqazza sabiex nagħtu loka tradizzjonijiet u għal reliġjon u mbagħad ikun hemm ovvjament il-komplija tal-kampanja elettorali. Ukoll naħseb u nappella u konvint li jkun hemm bon sens mill-partiti politiċi illi jkollna kampanja elettorali li tkun waħda fil-qosor, li tkun waħda ta' 5-6 ġimgħat li nibdew ngħidu aħna għal ħabta tal-bidu ta' Marzu u li nkompluha sa' April biex fija nkun qegħdin nispjegaw lill-poplu l-pożizzjoni tagħna bħala partiti politiċi, żgur bħala Partit Laburista fir-rigward tal-elezzjonijiet tal-kunsilli lokali. Nittama li ż-żewġ naħat fil-kwistjoni dwar il-kaċċa fir-rebbija jieħdu wkoll l-istess stand ta' sens komun meta niġu għar-rigward tal-ikkampanjar li jirrispettaw it-tradizzjonijiet ukoll ta' pajjiżna f'dan ir-rigward. Jien konvint li l-poplu Malti u Awċi daħħa jkun test importanti u sinifikanti għalih dan huwa mod ta' kif id-demokrazija tagħna qiegħda tkompli tiżviluppa, qiegħda tkompli tkun waħda illi timmatura minn żmien għal ieħor jinħares il quddiem li ikonna dibattitu li kif diġà qed li jkun wieħed seren u li ssir fi tranquillità. Mistoqsijiet. Mirjam. Żewġ mistoqsijiet. Illum il-Cash ħarġa statement fejn laqat il-pożizzjoni tieħdet kemm mill-Gvern u mill-Oppożizzjoni, però appellat biex f'dan id-dibattitu l-ispazju jingħata għall protagonisti ta' dan id-dibattitu iktar milli għall partiti politiċi. F'dak is-sens xtaqt reazzjoni tiegħek. Kif spjegajt inti stess, id-data tfisser li r-referendum ħajsir qabel il-ftuħ tal-istaġun tal-kaċċa. Hija data biex nsejħilha hekk diabolika, ġifieri x'kienu l-konsiderazzjonijiet li kont qed tħares lihom? Mela, ħanibdew bl-ewwel ħaġa. Iva, l-referendum dwar il-kaċċa fir-rebbija irid ikun iddominat mill-protagonisti, ġifieri min-nies fuq iż-żewġ naħat li jgħidu tagħhom. Jien bħala bniedem fil-politika u li qiegħed immexxi l-eżekuttiv tal-pajjiż, irrid ngħid l-opinjoni tiegħi wkoll. Ma naħsibx illi min ikun qiegħed f'pożizzjoni li jmexxi partit politiku għandu il-lussu li joqgħod gallerija. Irrid jesprimi ruħu. U jien anke jekk naħseb li mhux qed nieħu l-iktar pożizzjoni popolari possibbli, qiegħed ngħid dak li naħseb. Imma il-kampanja jmexxuha il-nies fuq iż-żewġ naħat li għandhom jmexxuha ħajkollhom l-ispazju kollu. Jien il-prijorità anke qed nagħti fi żmien li ġej għal inkompli mmexxi lil pajjiż u meta niġu għall-kampanja tal-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali illi immexxu l-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali b'mod li nuru li l-Partit Laburista hija l-aħjar għażla anke fuq livell lokali, imma mbagħad bla dubju ta' xejn ħankun qegħdin insegwu dak li ħajkun qed jingħad fil-kampanja dwar il-kaċċa fir-rebbija, imma jien personali għandi pożizzjoni u din il-pożizzjoni qed naqsama mal-poplu Malti u Awċi kollu. Fir-rigward tal-għażla tad-data, jien ħadd numru ta' konsiderazzjonijiet. L-ewwel konsiderazzjoni hija li hemm 3 xhur. U 3 xhur huma ddettati bil-liġi bħala minimu. Naħseb li kampanja żmien ta' aktar minn 3 xhur bejn ġurnata ta' tħabbira u meta ssir votazzjoni is more than enough. Ġifieri diħħa tkun pratikament fuq il-kwistjoni tar-referendum pratikament l-itwal kampanja elettorali bar tal-87 u dak li ġara fit-2013. Għandek pratikament 3 xhur mid-ġurnata ta' kampanja elettorali jew bejn issa u meta tittieħed id-deċiżjoni dwar il-kaċċa fir-rebbija. Ma naħsibx li kellna noqogħdu intulu. Mela, la darba waslet wieħed jasal għal dik id-deċiżjoni, wieħed irid jasal għal jieħu konsiderazzjoni oħra x'kienu żewġ options oħra. Iż-żewġ options oħra hija li tagħmel ir-referendum wara l-istaġun tal-kaċċa, ngħidu aħna b'Ġunju Lulju, u naħseb imma u hemmhekk b'responsabbiltà bħala Prim Ministru
ma nistax nara li dan il-pajjiż jagħmel 6 xhur jew 7 xhur f'kampanja elettorali, dal-pajjiż għandu affarijiet fil-fema tiegħi aktar importanti fuq xiex irid ikompli jiffoka, ma nistgħux nagħmlu nofs sena kulħadd medi f'xi ħaġa differenti u li tkun imbagħad tinkludi wkoll elezzjonijiet tal-kunsilli lokali hemm reperkussjonijiet minn hemmhekk ukoll. U l-għażla l-oħra kienet li tagħmilha f'data li tkun pratikament f'nofs l-istaġun tal-kaċċa fir-rebbija, li ma naħsibx li kienet tkun għażla feliċi. Għażla feliċi għall-ebda naħa. U jien l-għan tiegħi huwa li isir dak li huwa l-aħjar kemm mod strutturat bħala pajjiż kif ukoll l-immaġini tal-pajjiż barra minn Malta. U għalhekk wasalt għal konklużjoni wara li konsultajt illi l-aħjar għażla tkun li il-referendum isir qabel ma jiftaħ l-istaġun bil-deċiżjoni li jittieħu n-nies li tieħdu l-poplu mbagħad mal-ewwel immorru li jew ma jiftaħx l-istaġun jibqa' mhux miftuħ jew inkella jiftaħ immedjatament. Issa li ħadd pożizzjoni ma tbeżżakx il-potenzjal eventualità li ġriek bħal Lorenz Gonzi u minħabba li l-għażla tiegħek ma tkunx dik tal-poplu, forsi jien ħanibdew minn jien mhux illum ħadd pożizzjoni. Pożizzjoni tiegħi li ħadta miżerjament 5-6 snin, jekk mhux 7 snin, ġifieri. Ma naħsibx li ħadd huwa sorpriż bil-pożizzjoni li qed ngħidilkom illum għax hija xi ħaġa li qedta b'konsistenza dejjem. Le mhux qed ninkwieta sempliċi raġuni li jien nirrispetta dak li ħajjejt il-poplu u qed ngħid niddikjara li ħanimxi mal-mandat li ħajati il-poplu biex nimxu lil quddiem. Legalment ma nistax nagħmel mod ieħor. Imma politikament u moralment inħossni obbligat u marbut ma' deċiżjoni li tkun qed jieħu il-poplu. Ġifieri le ma nara l-ebda tip ta' sitwazzjoni bħal dik li qed tiddeskrivi inti. Mela żewġ mistoqsijiet waħda speċi bħal kif għattajt intat il-pożizzjoni tiegħek. Il-partit li tmexxi anke il-gvern speċi ħajinvolvi ruħu b'xi mod fil-kampanja u l-mistoqsija l-oħra fuq punt legali li tnar lat dwar referenda jsemmi li l-President jissett jaddata. Ma tista' spjegali kif id-deċiżjonijiet nħadet minnaħa tal-Uffiċċju tal-Prim Ministru. Mela, bl-istess mod ta' kif sar fil-kwistjoni dwar id-divorzju, jien nażel il-partit politiku u nemm il-partit politiku m'għandux jinvolvi ruħu direttament. M'għandu jħalli l-membri tiegħu jieħdu d-deċiżjonijiet illi jemnu li għandhom jieħdu. Ma jfissirx il-mexxejja ta' partit politiku jista' jabdika. Jien ma nemminx, ma nistax nifhem kif mexxej ta' partit politiku jgħidlek m'għandix opinjoni jew m'għandix pożizzjoni. Trid ikollok opinjoni u trid ikollok pożizzjoni jekk inti qed tmexxi pajjiż jew qed tmexxi partit politiku. Dak li qed nagħmel jien. Il-Partit Laburista mhux ħajkun qiegħed jieħu dik it-triq, jien qed nieħu pożizzjoni li hija l-pożizzjoni li ħadd għal snin sħaħ u kulħadd imbagħad fil-libertà li jieħu d-deċiżjonijiet tiegħu. Fir-rigward tat-tieni mistoqsija tiegħek fil-waqt li mhix persuna legali imma konfortat mill-parir tal-Avukat Ġenerali illi ma parir tal-Avukat Ġenerali jgħid illi huwa ċar illi minħabba artiklu 85 tal-Kostituzzjoni li jiggverna ir-rwol tal-President tar-Repubblika minnu joħroġ b'mod ċar illi f'dan il-każ il-President tar-Repubblika timxi fuq parir tal-Prim Ministru. Mhux ħankun qed nidħol f'kontroversja jew polemika legalistika dwar dan kollu, jekk hemm xi ħadd li jaħseb illi id-diċitura jew l-ispirtu seta' kien iktar feliċi dik hija dibattitu li jista' jkollna fi żmien li ġej. Jien mhix qed hawnhekk biex ninqod ninterpreta l-liġijiet, qed hawnhekk biex insegwi l-liġi kif segwejt il-liġi li tgħid li la darba ddeċidiet il-qorti bil-forsi li tisir referendum jien ma qatx nikkwexxinja dan kollu, kif mhux qed nikkwexxinja l-fatt tal-interpretazzjoni tal-liġi kif mogħtija lili mill-Avukat Ġenerali. Inti qbilt li d-dibattitu fuq referendum għandu dominat mill-protagonisti. Ma taħsibx li l-fatt li inti ħabbart il-pożizzjoni tiegħek l-għada tad-deċiżjoni tal-qorti qed ittaffi il-pożizzjoni tal-koalizzjoni, taħseb li din vera tirrispetta u tagħti ċans li n-nies ikollhom semhom dan ir-referendum? Hemm żball wieħed fil-fema tiegħi fil-mistoqsija tiegħek, jien mhux qed nagħmel il-pożizzjoni tiegħi magħrufa llum.
pożizzjoni tiegħi ilha magħrufa. U naħseb kont inkun mhux konsistenti miegħi nnifsi kieku biddilt il-pożizzjoni tiegħi llum jew illum niġi qudiemkom ngħidilkom jien m'għandix pożizzjoni jew jien ħanoqgħod gallerija jew jien ma ħanejt xejn. Għax in-nies jafu li jien stess Prim Ministru li ftaħt l-istaġun tal-kaċċa fir-rebbija kif kelli mandat illi nagħmel. Prim Ministru wkoll li għalaqt staġun tal-kaċċa fil-ħarifa meta rajt illi kien hemm ksur tal-liġi u dik waħda mir-raġunijiet għaliex inżomm il-pożizzjoni tiegħi. Għaliex nemmen li Prim Ministru ta' pajjiż kapaċi jieħu deċiżjonijiet li jekk jara ksur tal-liġi jagħlaq l-istaġun imma ddejjax. L-aħħar protesta li kien hemm mill-kaċċaturi kienet kontrija. Jiġifieri l-eħfef ħaġa li stajt nagħmel illum jien huwa li kif jgħid il-Malti nobżoq lill-kaċċaturi li ngħid dawn ipprotestaw kontrija issa barra bid-daq. Le, inkonsistenti mal-pożizzjoni tiegħi, għandi mandat elettorali, mhux qed inħabbar il-pożizzjoni tiegħi llum, il-pożizzjoni tiegħi hija aktar magħrufa, imma naħseb jien intitolat bħal ħadd ieħor għal dritt tal-opinjoni, kulħadd issa jieħu d-deċiżjoni tiegħu. Nifhem ukoll illi naħseb li ninsab minoranza dan il-pajjiż, naħsebha b'dan il-mod, mhux qed nippretendi mod ieħor. Imma m'hemmx dubju illi naħseb illi hija responsabilità tiegħi bħala mexxej ta' partit politiku u bħala Prim Ministru illi ngħid il-pożizzjoni tiegħi. Jien minn ximdolli noqgħod gallerija, jien ħobni jew abodni ta' fejjat miegħi. Mistoqsijiet oħra? Prim Ministru fuq kollox in-nies ħajkun qegħdin jivvotaw fuq il-mistoqsija. Il-mistoqsija min se jkun qed jagħmilha u se tkun din il-mistoqsija? Il-mistoqsija bħalissa għaddej proċess f'dan ir-rigward. Il-mistoqsija toħroġ mill-ewwel nett mill-petizzjoni li saret. U l-petizzjoni tgħid ħanikkwotaw hekk. Aħna u taħt iffirmati li aħna persuni reġistrati bħala elettori għall-elezzjoni tal-Kamra tad-Deputati li minna l-ewwel att ta' 10 persuni huma l-proponenti qegħdin nitolbu li l-mistoqsija dwar jekk dawn id-dispożizzjonijiet tal-liġi li ġejjin jiġifieri regolamenti dwar qafas biex tiġi permessa d-deroga tal-gamiem u s-summien għandhom xibqgħu fis-seħħ. Għandha ssir lil dawk il-persuni biljet li jivvotaw f'referendum skont taqsima 5 tal-att dwar ir-referendi. Ġifieri hawnhekk skont din il-petizzjoni il-mistoqsija hija jekk dispożizzjonijiet tal-liġi għandhom xibqgħu fis-seħħ. Sa dan huwa referendum abrogattiv, ġifieri jista' jkun hemm interpretazzjoni l-mistoqsija għandha tkun jekk għandix ġifieri hawnhekk din il-petizzjoni qed tgħidilna li l-mistoqsija għandha tkun jekk il-liġi għandix tibqa' fis-seħħ jew le. Hekk qed tgħid il-petizzjoni hawnhekk. U hekk qed tgħid is-sentenza tal-qorti. Illi il-persuni li ffirmaw il-petizzjoni qed jagħmlu mistoqsija dwar jekk il-liġi għandix tibqa' fis-seħħ jew le. Min-naħa l-oħra, ir-referendum huwa wieħed abrogattiv. Abrogattiv jiġifieri li tħassar liġi. Bħalissa għaddej il-proċess internament f'diskussjonijiet legali u din ma ħajkun hemm l-ebda konsiderazzjonijiet oħra li f'dawk legali biex tiġi formulata mistoqsija li tkun fidila lejn il-petizzjoni u konformi mal-liġi. Dik li nista' ngħid sal-lum il-proċess għadu għaddej u l-mistoqsija allura titħabbar fil-jiem li ġejjin. Imma mhux ħajkun hemm xi tip ta' kreattività f'dan ir-rigward, ġifieri ħadd ma ħajoqgħod joħloq mistoqsija. Forsi ma fimtunix. Il-mistoqsija u hekk qed tgħid jekk il-liġi għandix tinżamm jew le. Jiġifieri min huwa jekk wieħed joqgħod fuq il-petizzjoni min irid li l-liġi tinżamm ifisser li jrid il-kaċċa. Jiġifieri jrid jivvota iva. Se jirrajt il-kulħadd il-koalizzjoni kontra l-kaċċa bl-iva. Jiġifieri tlab tisma' kjarifika dwar isma' din x'tib ta' mistoqsija hi. U bħalissa għaddej dak ix-xogħol legali f'dan ir-rigward. Don't take it lightly għax mhijiex tad-dak fil-verità. Mirjam. Le, aħna ma nitlux fil-formulazzjoni. In-nies iffirmaw petizzjoni, jrid inkun ċar u ċert illi dik il-petizzjoni tkun riflessa fil-mistoqsija, hemm il-liġi li rridu nsegwu u bħalissa għaddejjin l-aċċertazzjonijiet legali dwar il-mistoqsija kif għandha ssir. Li hu żgur huwa li prima facie hemm problema.
Ok? Grazzi ħafna.